Fi kliem l-editorjal tal-Gazzetta illum qed ikompli jikber it-ħassib fuq it-tmexxija tal-ħabs u l-ħarsien tal-priġunieri. Dan intqal fil-ħarġa tal-ħadd wara li fil-jiem li għaddew sar magħruf illi priġunier li qed jiskonta sentenza ta' għomur il-ħabs, Adrian Agius, magħruf bħala tal-Maksar, instab fil-possess ta' laptop b'aċċess dirett għall-internet. Agius kien ikkundannat flimkien ma' ħoħ mhux biss b'rabta maqtil tal-avukat Karmel Kirkop illi seħħ f'kumpless ta' garaxxijiet f'Birkirkara lura fl-2015, iżda kienu stabu ħati wkoll li fornew u supplixxew il-bomba illi permezz tagħha ġiet assassinata l-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fil-2017. Filwaqt illi l-Ministru Glenn Bedingfield ħabbar illi ħatar inkjesta interna għadu jrid jiġi stipulat kif Adrian Agius mhux biss kienet jagħmel użu mill-internet u jniżżel materjal, iżda kienet juża wkoll il-WhatsApp. Dan il-fatt ikompli jixħed aktar dubji dwar jekk kienx qed jagħmel użu minn mobile ukoll. Iżda il-kwistjonijiet fil-ħabs ma jeqfux hawn. Kif l-editorjal kompla jixħed aktar dawl fuq il-fatt li l-Kamra tal-Avukati resqet protest ġudizzjarju kontra numru ta' awtoritajiet tal-Istat wara allegazzjonijiet li kien hemm xi konverzazzjonijiet rekordjati bejn l-avukati u l-priġunieri. Il-Kamra insistiet li lura fl-2021 kien ħareġ mandat segret li permetta l-użu ta' tamir ta' sorveljanza f'żoni tal-ħabs fejn il-priġunieri iltaqgħu ma' viżitaturi li jinkludu l-avukati. Sena ilu l-Ombudsman kien ikkonkluda li kien hemm ksur sistematiku tar-regolamenti fil-ħabs u nuqqasijiet serji fil-governanza tal-istituzzjoni. Wara illi fis-snin reċenti kien hemm diversi każijiet ta' suċidju fil-ħabs illi xeħdet diversi dubji dwar it-tmexxija tal-ħabs ta' dak iż-żmien, rapporti internazzjonali komplew jinsistu li l-ħabs qed jaffaċċa diversi sfidi fosthom ta' fullar b'sezzjonijiet deskritti bħala degradanti u nuqqas ta' ventilazzjoni adegwata. Finalment, l-editorjal temm billi ħeġġeġ lill-Ministru Glenn Bedingfield sabiex jippubblika il-konklużjonijiet tal-inkjesta amministrattiva brabta mal-każ tal-Maksar.